Għax tiftakar dwar is-7 Ġunju? Jiena niftakar li hija qalla ma qalla se ninżel sax-xatt. U n-nies qalu ara u minflok ix-xatt baqa' sejjer il-belt. U l-ommi bidu jgħidu n-nies x'istorvju hemm il-belt. U saħansitra qegħdin joqtlu n-nies. U din ommi bdiet tajjat u tikfi qalet Madonna mela żgur ibni għax ma ġiex. L-istorja ta' 6 Ġunju hija ġraja li karatterizzat l-ewwel parti tas-seklu 20. Malta wara tmiem l-ewwel gwerra dinjija kienet makusa minn ħajja dejjem tola u prezzijiet tal-ħobs li splodew. L-akkumulu ta' ħafna affarijiet li kienu ilhom jinġemgħu sbruffaw nhar is-7 ta' Ġunju 1919. Frustrazzjoni tal-Maltina l-Ingliżi li f'din il-ġraja ħasdet il-ħajja ta' 6 Maltin, wieħed minnhom ikun iż-żagħżugħ Wenzu Dajer ta' 21 sena. Oħt Wenzu Tonina filmati storiċi ta' TVM tirrakkonta wkoll dak li familta ġarbet wara l-mewt tiegħu u li kienu nataw kumpens darba fil-ġimgħa sakemm spiċċaw il-flus u tawhom somma finali ta' 30 lira kull wieħed. Iżda l-ebda kumpens ma kien ta' Wenza l-familja Dajer. Tonina tgħid li ġuħ batewh huma wkoll għax Wenzu kien jagħti semu għall-familja. Il-ħajja kienet irħisa, imma mezzi ma kenniex aħna konna żgħar, ħadd ma kien jaqla xejn. Jiena niftakar kont għandni xkejk nagħmlu naqdi xi ħadd intini xelin fil-ġimgħa. Dak iż-żmien ara kemm konna batuti. Ħajja kien jgħinna naqra miskej. U għammi bat wara sena u nofs tiju tikfi dejjem u wara sena u nofs taħija ummi kienet mietet bil-għali tiju. Mill-perspettiva ta' Tonina fil-kalkar TVM News jisma' wkoll ir-rakkonti ta' x'kien qed jiġri fil-mument li Dajer inqatel. Jiena kont għaddej minn strada teatru. Malli wasalt eżatt fejn il-kronik il-luq kienet qabel. Hemm jien rajt ħafna wejjed, siġġijiet, bankijiet, tipi nizlin għal-barra. U f'daqqa waħda jien arġajt inżilt l-isfel. Kif inżilt l-isfel eżatt rajt is-soldati ġejjin u n-nistiġri kemm tiflaħ. U jgħidu ara x'jafu jagħmlulna l-Ingliż. L-istint qallu biex jaħrab huwa wkoll, iżda d-destin kellu jkun mod ieħor. Wasalt eżatt rip il-Chronicle, nara s-soldati deħlin. Kif daħlu s-soldati, in-nies irdu jidħlu għalihom. Eżatt, niżel wieħed minnhom arkub teħ, għax bil-forsa arkub teħ irid jinżel għax kieku f'sidri kien jolqotni li l-ewwel wieħed il-balla, ġifieri, qatlet il-Dajer. U kif qatletu l-balla daħlet f'riġlejja. Raġel ieħor jikkonferma din l-istorja għax huwa wkoll ra din ix-xena, iżda minn angolu ieħor. U l-kaptan tawhom l-ordni biex huma jew jżommu n-nies jew jisparaw ma nafx naf li tawhom ordni u ma bdewx. Mbagħad qallhom dabel marċu talqu jiġru, n-nies bdew jiġru warajhom, tuna l-armi ħammorru aħna niġġildulhom. Ejva mbagħad insomma ġew il-baħri ftit wara, kien konġiġent kbir iktar milli kien hemm RMA u nisemgħu tir, aħna konna hemm misfed dak il-ħin. Mbagħad tlajna niġru l fuq. U li samaw it-tir u naraw biċċa ġebla nizla, mbagħad kienu qalu li kienet biċċa anġlu milli kien hemm skolpit fit-teatru. Dan ir-rakkont ta' 7 Ġunju wera li Malta ma kienx gverta ta' vapur tal-Imperu Ingliż, li ma ħadet xejn wara l-ewwel gwerra dinjija u li baqgħet b'xiber imnieħer. Li Malta kien hawn poplu li meta jinqaras iweġġa', poplu li jħoss, li jibki u li ma felax iktar, iżda li bil-karba tiegħu waslet biex Malta bdiet tiġi gvernata.